Fil-jiem li ġejjin se jibda x-xogħol fuq l-ewwel struttura minn 7 li se jieħdu post idwal ta' traffiku fil-junction tal-Marsa. L-ewwel struttura se taqqad triq Aldomoro ma' triq Garibaldi. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasport Ian Borch meta żar ix-xogħlijiet li qegħdin isiru b'investiment ta' 70 miljun euro wara li matul il-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa ġiet konkluża t-tieni fażi tal-proġett. Tielet fażi ser tara l-bini ta' 7 strutturi u tajjeb illi ngħidu illi ħankunu qed nagħtu l-ewwel pont minn triq Aldomoro lejn it-triq Garibaldi. Naħseb illi dik hija aħbar importanti għallhom ukoll fejn issa nħares il qudiem sabiex ir-ritmu jkompli għaddej bl-istess mod ta' kif kien fl-ewwel u fit-tieni fażi, bit-tielet fażi ħajkonna wkoll kumpanija barranija illi rebħet l-aħjar offerta. Ix-xogħol fuq is-7 strutturi jimmarka l-bidu tat-tielet fażi tal-proġett. Dan wara li fit-tieni fażi triq Aldomoro twesset għal 10 korsiji. Fl-istess waqt, toroq oħra fil-madwar twessaw sabiex jilqgħu traffiku f'waħda mill-aktar żoni traffikużi fin-nofsinhar tal-pajjiż. It-tieni fażi rat il-triq Aldomoro li minn 3 korsiji l fuq u 3 korsiji l isfel issa għandek 6 korsiji lejn il-belt u 4 lejn is-sawta tal-pajjiż, jiġifieri 10 korsiji mela minn 6 għal 10. Dan allura jippermetti sabiex kull min dieħel fuq din il-kurutur prinċipali m'għandux għalfejn jaqaf aktar. It-tieni fażi inkludiet bini ta' karreġġjati ġodda flimkien ma' korsija ta' 400 metru għaċ-ċiklisti. Dan fil-waqt li s-servizzi kollha ġew moddija taħt din it-triq li minnha jgħaddu ma' 8000 vettura fis-siegħa. Intużaw 11,500 tunnellata ta' asfalt fejn kellek 6 kilometri ta' servizzi taħt l-art u aktar minn 3 kilometri ta' korsiji ġodda li nbnew. Naħseb illi dan huwa riżultat li ser iħalli traffic flow aħjar għal dawk in-nies li jivvjaġġaw. Il-Ministru Borch ħajr lil mijiet ta' persuni involuti f'dan il-proġett u stqar kif dan il-proġett huwa mudell tal-bidla fil-kultura u l-mentalità ta' kif għandhom isiru proġetti ta' dan il-livell. Dan hekk kif il-proġett mhix skont l-iskeda u huwa ppjanat li jitlesta fi żmien sentejn. Fadlna sentejn xogħol intensivi sabiex dawn is-7 strutturi jkunu jistgħu jittellaw u jagħtu darba għal dejjem in-nies tan-naħa t'isfel tal-pajjiż kurutur aħjar ħalli nkomplu niffaċilitaw il-mobilità għalihom u għan-nies tan-negozju.